soldat jimmarċja fuq l-istonku tiegħu. Dan qalu Napoleon meta kien qiegħed jinsisti li s-soldati tiegħu għandhom jingħataw ikel tajjeb, ikel solidu biex ikunu b'saħħithom u jkunu jistgħu jikkumbattu. Dak li qal Napoleon dakinhar jottalina llum bħala Kristjani, aħna li aħna soldati fl-armata tal-Mulej. Biex inkunu nistgħu nitqabdu din it-taqbida it-tajba tal-fidi, aħna wkoll għandna bżonn dak l-ikel solidu. Laħam, ikel li jagħtina n-nutrijenti spiritwali li għandna bżonn. U għalhekk nieħdu sem minn din l-ikla biex bħalma qilna Sina Ġesu Kristu b'mod spiritwali nkunu qegħdin nieħdu minnu stess, minn ġismu permezz tal-ħobs u minn demmu permezz tal-inbit. Kif nistgħu nibbenefikaw minn dawn in-nutrijenti? Jiena niżilt dal-5 punti li jistgħu jgħinuna naħsbu fuqhom. L-ewwel waħda hija ikla kommemorattiva biex niftakru fi Kristu Ġesu, biex niftakru b'mod speċjali f'dik il-mewta sostituzzjonarja li huwa għamel għalina għax-xogħol salvifiku li wettaqalu liedu. It-tieni hija ikla ta' tisħiħ. Din l-ikla għandha tippromovi saħħa u tkabbir spiritwali fina. Dan billi tqajjem sens ta' sigurezza li l-fidi u t-tama tagħna fih huma żguri, mhumiex firda, ġala darba huwa rebbieħ fuq il-mewt. U bekk għandha tħeġġiġna u tġeddet fina dik l-imħabba fih. Hija ikla wkoll ta' testimonjanza, kull darba li qegħdin nieħdu sehem minn dawn l-elementi qed nagħmlu fil-pubbliku, nagħtu dik testimonjanza pubblika li t-tama tagħna hija msejsa fuq Kristu Ġesu, fih imsallab. Xejn li f'dak is-sagrifiċċju perfett magħmul darba l dejjem. Ir-raba' hija ikla wkoll ta' patt. B'din l-ikla nkunu qegħdin infakru u nġeddu dak il-patt, dak il-commitment li tajna l-ewwel darba li għamilna fih. Li aħna nisqarru li aħna rridu ngħixu għal Kristu, naqduh b'qalbna kollha, b'moħħna kollu u bis-saħħa tagħna kollu. U dan nagħmluh fi spirtu ta' gratitudni għas-salvazzjoni kbira li hu nnifsu kisbilna. L-aħħar punt hija ikla ta' komunjoni. F'din l-ikla il-koll qegħdin ninaqdu flimkien u qegħdin naqsmu minn ħobża waħda. Biex bħala ħwa, bħala Knisja, bħala ġisem fi Kristu nipparteċipaw f'komunjoni u nieħdu sem minn dawn l-elementi. Qegħdin ukoll nidħlu f'komunjoni ma' Sidna Ġesu Kristu. Hekk kif qegħdin nieħdu sem minn dawn il-ħobs u l-inbit li jissimbolizzaw il-ġisem u d-dem tiegħu. Għalhekk inħeġġiskom l-aħwa. Tersqux lejn din il-mejda bid-drawwa imma ħuduha bl-akbar serjetà. Irriflettu fuq dawn il-punti u ejja nieħdu sem minn din il-mejda b'mod responsabbli u denju. Amen.